Il-Presepju Misruq. Ġrat storja fraħal fl-Italja jismu Fontana Rosa. Insteraq mill-Knisja presepju antik ta' pasturi tat-tafal li fil-miliet kien il-ferħ tan-nies tar-raħal. Ir-raġel li seraq il-pasturi kien Fortunato, armel fqir li kien imġiel jagħmel din is-serqa biex tfieq it-tifla ċkejkna tiegħu Filomena. Kien jeħtieġ kemm xa flus ġmiela biex isifirha l-Amerka għall-kura fi sptar minħabba il-marda serja li ħakmita. Il-pasturi misruqa kienu sbieħ u Fortunato malajr sab il-beħ tagħhom minn barra wieħed. Kien pastur li siequ nkisret, għalhekk Fortunato tah bħala rigal lit-tifla li saret tħobbu tajt xkemm lil dan il-pastur. Semmitu Noe għal raj xieħ li kien tant maħbub min nies tar-raħal. Bil-flus li daħħal Fortunato kollu maħa lil bintu Filomena l-Amerika għal btobba u sptarijiet. U ġewwa Fontana Rosa in-nies kienu qed jaħsbu kif jerġgħu ikollhom presepju bħal dak li għal snin twal kien tant tal-qalbhom. Mill-kaxxa f'maħżen ta' wieħed mir-raħħala sabu indirizz ta' mgħallem tal-pasturi fit-triq Gregorio Armeno ta' Napli, triq magħrufa għas-sena tal-pasturi. Talbuh jiġi Fontana Rosa fejn intefa' jaħdem 7 pasturi li l-wiċċ u l-qagħda tagħhom għamilhom jixbħu il-dawk ta' nies mir-raħal hekk li jkollhom post fil-presepju. Bil-kura fl-Amerika Filomena għaddiet tal-aħjar u ma damitx ma reġgħet lura Fontana Rosa flimkien ma' missiera. Fortunato kien ferħan bil-fejqan ta' bintu imma baqa' jħoss wisq il-ħtija li kien ġiel jitniktu n-nies tar-raħal meta serqilhom il-presepju. Din il-ħtija waslitu biex imur għand il-pulizija u jistqar kollox. Il-pulizija ma jemnuħx għax il-pastur li urihom bħala prova li kien dak ta' Noe ma kienx fil-lista tal-pasturi misruqa kif għaddielhom is-sagristan tal-Knisja. Ukoll għax il-kappillan xwejjaħ li sadattant kien miet kien hekk twajjeb li ma rrappurtax il-każ. Meta saru jafu min kien seraq il-pasturi, in-nies tar-raħal ħafrulu lil Fortunato għax fehmu l-qagħda li kien fiha meta għamel hekk. Kienet xena sabiħa meta fil-lejl tal-miliet biex xemat mixawla f'idejhom in-nies tar-raħal laqgħu fil-Knisja lil Fortunato u lil Filomena. Waqt li kulħadd ġab il-pastur tiegħu biex jitqiegħed fil-presepju. Din l-istorja film jismu Il-Natale Rubato. Ħlief għal xi ftit l-atturi kienu kollha abitanti ta' Fontana Rosa. Il-film intwera f'ħafna skejjel u parroċċi fl-Italja u għen għal-fond biex jiġu mejjuna tfal mill-quta mill-marda tal-lewkemja.